Juventus Club vera mora bil-Kirkara, Juventus 3, Sampdoria 2. Għanna Manuel Lantman hawnhekk. Għadwa naħseb l-opinjoni tiegħi llum rajna logħba bilanċjata ħafna bejn żewġ timijiet bilanċjati. It-tim kien bħala logħba kienet ibbalanċjata, però bħala Juventus naħseb illi xorta għadna fil-problema illi r-riżultat kemm ġie u ħadna 3 punti, naħseb illi baqalu ħafna x'jaħdem biex iżomm ir-riżultat, jiġifieri rajna 2-1, 2-xejn ġabuna 2-1 mill-ewwel meta ġejna bit-3-1 ġabuna 3-2, jiġifieri naħseb għallu x'jaħdem bħala kemm midfield u kemm fid-diviża. Sewa. U semmejt id-diviża, inti bħamet ngħidu lajna żewġ gowls oħra, l-istess riżultat identiku kontra Spezja. X'taħseb sejn ħażin fid-diviża? Mhux indorrijin naraw din il-tip tal-axkadura fuq wara taħt Allegri. Jiena naħseb iktar li hemm pressure mill-midfield, jiġifieri mhux qed jaħdem naħseb biżżejjed il-midfield biex jikkaverja d-diviża. Dan l-istaġun speċjalment rajneh mill-bidu bħala qed naqgħu ħafna goals. Jiġifieri issa llum tajna ċans is-second goaler ukoll, jiġifieri il-goals baqgħu naqrawhom. Naħseb li l-midfield fadallu ħafna x'jaħdem. Jekk naħseb li anke f'Jannar għandna bżonn daka il-plejer li jista' forsi jaqgħod iktar il-midfield. U mill-għajdut li bdejna nisimgħu x'in spiċċa l-merkato, bdejna nisimgħu li Allegri kien irrabjat ma' diriġenza ma nafxux vera illa li xtaq dak il-midfield addizzjonali. Il-midfield naħseb li vera ġi Locatelli, li kellna bżonnu, però naħseb li il-midfield baqa' mblukjat li kellna wkoll ċertu plejers bħal Ramsey li ma sabux il-mezz li jimbjaħ jew jilaqlu bil-paga li għandu u naħseb li bħala problemi finanzjali li għaddejja d-dinja fil-futbol bħalissa ġejna mblukjati. Però żgur li bħala supporter li nsegwi l-Juventus daw is-snin jien illi naħseb illi żgur hemm bżonn midfield ieħor, żgur 100%. Sewa. Tlifna l-Dybala b'inġeri, ħareġ bidmu f'fajneh, jidher li skonta minnu xħassu mid-dera li ħatkun biċċa xogħol fit-tul, u mid-dera ħareġ Morata wkoll b'inġeri, issa minnu xħafi fjew li ma nafux. Daw iż-żewġ players ħajnħassu b'mod tattiku biss jew mentalment taħseb? Se nħassu tattikament hija żgur. Għall-lobijiet li ġejjin meta għandna iċ-Chelsea qegħdin the Champions League viċin ħafna, jiġifieri inti ħadet fil-Dybala u l-Morata, żewġ attakkanti li huma titolari li naħseb illi kien waħdu ma naħsebx li jista' it-tim jissostitjuhom waħdu. Bħalma nafu għandna il-King George huwa mhijiex fil-lista Champions League. Jiġifieri u b'attakkanti wieħed iktar tkun problema biex niskuljaw. Nħallu l-logħba tal-huma fil-ġempa lissa il-logħba ta' Chelsea x'tixtieq tara Antwan minnanti? Naturalment nixtieq nagħmel 3 punti importanti li biex iktar ma nieħdu 3 punti mal-logħba li jmiss biex inselħu rasna l-kwalifikazzjoni. Nixtieq nara iktar Juventus li b'mentalità rebbieħa iktar. U mat-tandament tal-logħba kif tixtiequ jkun? Għamin, qed naraw li anke kontra timijiet mhux daqshekk kwotati bħal Sampdoria Spezia xorta ndrimbagħtu u għandħallhom jiġu fuqna. Nibżel li jekk nagħmlu dan kontra Chelsea ħan nispiċċaw nieħdu qata kbira. Kontra tim kbir ma tistax tilab dawn it-tip tal-lob kontra tim bħal Chelsea, jiġifieri żgur li l-andament tal-logħba tkun differenti. Speċjalment stil Ewropej u stil illi tittilab kontra tim kbir li għandu tant players ta' kwalità u Chelsea. Naqbel miegħek, l-aħħar mistoqsija żgħira, ikollok ittieħ rating illum it-tim minn 1 sa 10 kemm ittieħ u għalfejn? Ittieħ 6 għaliex rebaħ il-logħba, però għadu ma jux għalija jagħti il-performance ta' Juventus dawn il-players. Grazzi ħafna dwar il-kummenti tiegħek, grazzi tal-segwejtuna, aħna narawkom waqt il-logħba għal kontra Chelsea. Grazzi. Grazzi.